Il-mistoqsija li poġġa Monsinjur Arċisqof għajmet diskussjoni sħiħa b'ħafna jiddibattu jekk wasal xi żmien li qassisin ikollhom l-għażla li jiżżewġu. L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna tkellem dwar dan mat-Times fil-bidu ta' Jannar fejn stqarr li dwar din il-proposta diġà tkellem fil-Vatikan, però jaf li fl-aħħar mill-aħħar din mhix deċiżjoni li jista' jieħu waħdu. Aħna tlifna saċerdoti tajbin ħafna għax għażlu iż-żwieġ. Għaliex għandi nitlef saċerdota għax jażel iż-żwieġ? U dwar din id-dikjarazzjoni r-reazzjoni tan-nies jidher li hija waħda mħalta ferm, min ma jara xejn ħażin u min assolutament ma jaqblix. Inti temmen li l-qassisin għandhom jiżżewġu jkollhom it-tfal? Le, għax aħna mhux imdorrijin hekk. Jiena nemmen illi fil-ħajja kif taqbad ma jfissirx li inti tkun ħadd deċiżjoni ta' 20 sena ifisser li ħadd tibqa' ħajtek kollha ma' dik id-deċiżjoni. Jien naħseb li fil-mument għandhom jagħtix li ssir dil-biċċa xogħol għax il-patrijiet u s-sorijiet u l-qassisin qed jonqsu ħafna. Ma tantx toġobni, ma nistax nkun fiż-żarbun tagħhom u ma nafx, ma tantx toġobni li qassisin għandhom jibqgħu għax inti isek anki ħadmu l-tqer għand fader miżżewweġ u jien naf. Rajt, il-qassisin jistgħu jiżżewġu, il-patrijiet li allura. Knisja għalmenu tissaħħa da xejn, mhux tibqa' qisha tiddajjef, naħseb li bżonn jiela. L-ordni li qassis fi Knisja Kattolika m'għandux jiżżewweġ hija liġi li ilha snin tiġi diskussa, però l-awtoritajiet tal-Knisja dejjem iddefendew din ir-regola e kif bosta jaqblu li qassis għandu jkun dedikat biss lejn il-Knisja u għalhekk m'għandux ikollu relazzjoni ma' persuna oħra. Il-verità hi li din ir-regola ma kinitx hekk minn dejjem tant illi fl-ewwel millenju s-saċerdoti kellhom l-għażla li jiżżewġu u hemm min fil-Knisja jemmen bħal Monsinjur Scicluna illi din l-għażla għandha mill-ġdid terġa' tingħatalhom. Il-Vatikan kien viċin li jbiddel din il-liġi fl-2019 meta s-Sinodu tal-Isqfijiet kien ivvota b'maġġoranza assoluta li irġiel miż-żewġa fl-Amazon ikollhom permess li jsiru qassisin biex bekk jintlaħqu l-ħtiġijiet tal-Knisja Brażiljana. Madankollu d-deċiżjoni finali ma tiddependix fuq is-Sinodu imma mill-Papa illi fil-preżent għadu pjuttost xettiku dwar din il-bidla.